Fil-Knisja Arċimatriċi ta' Santa Katarina ngħatat l-aħħar tislima lis-Sindku taż-Żejtun u l-ewwel Chairman tal-Istazzjon 1 ġewwa Tart huwa miet is-Sibt li għadda fl-għomor ta' 77 sena. Kienu mijiet dawk li attendew bi ħġarhom u mlew il-Knisja taż-Żejtun, fosthom il-Prim Ministru Joseph Muscat, id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearn, id-Deputat Mexxej Laburista Chris Cardona u diversi membri parlamentari. Waqt il-quddies tal-Arċiprid Don Nicola Spaċ qal li Alla uża lil ġewwa Tart biex jifrex l-imħabba tiegħu e kif huwa dejjem wera mħabba fi kwalunkwe għaqda u entità illi kien involut fiha. Waqt l-omelija Don Nicola Spaċ fisser kif għat-Tart dejjem prova jgħallem lil ta' madwaru. Qabel kollox kellu informazzjoni tal-lib, kull fejn kien għallem. Kull fejn kien inkoraġġixxa. Qatt ma żama għalih dak li kien jaf. Dejjem għaddih lill-oħrajn. Ir-rakkonta ġrajja meta madwar sentejn ilu kienu għadhom ma ħarġux il-permessi għal żejt iż-żejtun u minkejja li kien jinsab inkwetat ġewwa Tart xorta ra kif għamel biex hemm mara li ġiet tilmenta fuq xi ħaġa żgħira. Don Nicola Spaċ qal li din il-ġrajja uriet kemm is-Sindku taż-Żejtun kien jinżel għal-livell tan-nies. Għax-ġok kien ifittex dejjem se jagħmel lill-oħrajn, kif se jservi lill-oħrajn, kif se jaqdi lill-oħrajn u mhux kif l-oħrajn jaqdu lilu. Kien jinżel għal kull livell ta' persuna, l-livell tan-nies. Qabel il-quddies fis-sija ta' war nofsinhar, il-funeral telaq b'korteo mit-Teatru Pandora bis-sem tal-Banda Żejtun. Il-korteo għadda minn triq il-Kostituzzjoni, dar lejn triq Sant'Angelo u waqaf għal ftit mumenti quddiem l-Uffiċċju Amministrattiv tal-Kunsill Lokali. Il-korteo mbagħad kompla l-Misraħ Carlo Diacono mexa l quddiem is-sede tal-Banda Żejtun fejn ingħata s-salut qabel ma daħal fil-Knisja.